Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier, f'imħabtek daħħaltna fis-skiet ta' Sibt il-Għid. Skiet li jfakkarna fid-difna ta' Ġesu, ma huwa skiet ta' stennija mulej. Huwa skiet li jena nirriflettu fuq is-sens tas-salib ta' Ġesu. Huwa skiet li ħejjina għal farħ sorprendenti tal-qawmien ta' ibnek mill-imwiet. Għal-merti ta' Marija li tistenna l-qawmien, nitolbuk timla l-qalb tagħna bl-ispirtu tiegħek aħna u nitolbu kif għallimna ibnek moti għalina, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Marija għaddejja tal-mulej itlob għalina l-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nselmilkom minn qalbi intom li qegħdin issegwu dawn ir-riflessjonijiet għal matul il-ġimgħa mqassa fuq il-paġna Facebook tal-Knisja tagħna f'Għawdex. Ekku nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzjakom tas-smigħ tagħkom u nirringrazzja anki lil Francesco Pio Attart illi mingħajru ma kontx nasal inkellimkom matul din il-ġimgħa imqassa. Il-bira immeditajna fuq il-ġmiel tal-mislub bil-nubietna u bil-martana li jingħata għalina. Kontemplajna l-ġmiel tas-salib, il-ġmiel tal-kurċifiss, illi minnu ħadna il-fejqan u l-ħelsien tagħna. Ġesu jiġi midfun f'qabar ġdid bl-għajnuna ta' Giuseppi minn Arimatija. Dħalna fis-skiet ta' Sibt il-Għid. U propju f'dan is-skiet ta' Sibt il-Għid aħna nistennew il-qawmien minn bejn l-imwiet tal-mulej tagħna Ġesu Kristu, nixtieq li għal darb'oħra miegħi tqedu l-qalb u l-moħħ tagħkom fuq il-kelma tagħna. Għada jekk Alla jrid xi nimmeditaw il-Vanġeli tal-qawmien u propju nixtieq nimmedita dak il-Vanġelu sabiħ taż-żewġ dixxipli ta' Emmaus. Sejrin nisimgħu dik il-kelma ta' dawn iż-żewġ dixxipli ma kienitx imkebsa qalbna, huwa jispjegalna l-iskritturi fit-Triq. San Luqa kien kiteb ftit qabel u beda jispjegalhom dak kollu li nkiteb fuqu f'Mosè u l-profeti. Ġesu kien jemmen illi il-kodba qaddisa dak li aħna mbagħad sejjaħnilhom il-kodba tal-Antik Testament kollha kienu jitkellmu fuq. U jien xi kultant noqgħod naħseb u ngħid tgħid liema siltiet kien spjegalhom. Ekku, il-Vanġelu ma jgħid xejn, jgħid dak kollu li nkiteb fuq u f'Mosè u f'Profeti, però jekk immorru fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli hemm ġrajja li tista' ddawwalna u hija simili ħafna għall-Vanġelu taż-żewġ dixxipli ta' Emmaus, tant l-istudjużi ħafna drabi jistudjawhom flimkien. Ma nafx jekk tiftakruhiex l-istorja ta' dak l-eunuku illi kien għaddej tas-Sultana Kandace tal-Etjopja illi miegħu jiltaqa' id-djaknu Filippu fit-triq lejn Gaza. U Filippu kien staqsija x'inti taqra u dak qallu jien qed naqra ma mhux qed nifhem. U San Luqa jgħid
kien qed jaqra dawk il-vrus tal-Iskrittura illi aħna llum insejħulhom l-għanijiet tal-għaddej sofferenti ta' Jahve. Dawn huma erbanijiet illi nsibu fil-ktieb tal-profeta Iżajija. U manjiet sbieħ immens għal min segwa liturġija matul din il-ġimgħa mqazza żgur smajtu xi silta jew oħra ekku meħuda minn dawn l-erbanijiet tal-għaddej sofferenti ta' Jahve mill-ktieb tal-profeta Iżajija. X'inhuma dawn l-erbanijiet? Propju llum irid inħalli il-kelma talla titkellem ħafna aktar minni. Nixtieq nippreżentalkom dawn l-erbanijiet tal-meditazzjoni tagħna u tagħkom. Għax li ismu ma nafuhx. L-istudjużi jgħidu jista' jkun illi dawn l-għanijiet jirreferu għal poplu talla personifikati, ġifieri meqjus bħala persuna. Oħrajn jgħidu dawn l-erbanijiet jiddeskrivu il-missjoni tal-istess profeta Iżajija. Deskrizzjoni ta' profeta li jiġi msejjaħ minn Alla imma illi jgħaddi minn tbatijiet kbar bħalma kien għadda pereżempju il-profeta Ġeremija, imma kienu kollha tbatijiet illi ġew meqjusa bħala l-istrument tas-salvazzjoni tal-poplu. U din hija interessanti ferm. Għaliex it-tbatija dejjem tqiset bħala saħta talla, bħala kastig talla fil-mentalità biblika antika li baqgħet ittul kważi kważi sa żmien il-Ġdid Testament. Imma propju f'dawn l-erbanijiet għandna profeta illi bis-saħħa ta' tbatijiet tiegħu imma għall-ġnus. Intom allura tistgħu tifhmu kif il-kittieba tal-Ġdid Testament u l-Knisja tal-bidu fid-dawl tal-passjoni ta' Ġesu, fid-dawl tas-salib ta' Ġesu, femet illi dawn kienu għanijiet illi jispjegaw is-sens ta' tbatijiet kollha ta' Ġesu. Għalhekk pereżempju, nerġa' mmur lura għal San Luqa, beda ifissrilhom Ġesu beda jfisser iż-żewġ disċipli ta' Emmaus dak kollu li kien inkiteb fuqu f'Mosè u l-profeti. U d-diaknu Filippu li jispjega lill-ewnuku għaddej tas-Sultana Kandaċe tal-Etjopja jispjegalu kif Ġesu fdina bis-salib u l-qawmin tiegħu propju imsejjes imlaqqam f'dawn l-erbanijiet tal-għaddej sofferenti. Nixtieq naqralkom dawn l-għanijiet li mhumiex twal. Nixtieq naqra l-ewwel it-tieni u t-tielet għanja fejn il-għaddej jitkellem fuq is-sejħa tiegħu u fuq it-tbatijiet tiegħu. Għal min għandu l-iskrittura ekku t-tieni għanja tal-għaddej sofferenti insibuha f'kapitlu 49 tal-ktieb ta' Iżajija minn vers 1 sa 6 u t-tielet għanja insibuha f'kapitlu 50 minn vers 4 sa vers 11. Isimgħu x'jgħid il-għaddej fuq il-missjoni tiegħu, fuq it-tbatija tiegħu. Żommu f'qalbkom lil Ġesu. Isimgħuni Gżejjer, għatuni widem popli mbeda, il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwini ta' ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xabla msinna, taħt id-del ta' idu ħbini, għamel minni vleġġa maħtura, fil-barzakka tiegħu ħbini. Iżrael inti l-għaddej tiegħi, bik jiena nkun infaħħar u jiena qed għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħħti. Imma fid-dejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ġuf ommi għamilni
għaddej tiegħu. Biex għandu nreġġa' lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U għalli tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u traġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi sa truf l-art tinfirex. Komplu żommu l-Ġesu fil-qalb tagħkom, għax daqs li kieku huwa Ġesu li qed jitkellem. Spjegalhom dak kollu li nkiteb fuqu f'Mosè u l-profeti. Isimgħu t-tielet għanja. Sidi l-mulej tagħni l-sien ta' wieħed mgħallem biex nara f'nejn lilha jien b'xi kelma. Ta' kull filgħodu jqajjim li widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbiss rasi ma rġajtx lura. Tajt dari lil dawk li kienu jsawtuni. Ħaddejja lil dawk li kienu nitfuli l-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieħ. Sidi l-mulej jenni, għalhekk ma nitħawwaġġ, għalhekk għamilt wiċċi bħażniet, jien naf li ma jkollix imniex nistħi. Dak li jagħmel ġustizzja miegħi jinsab fil-qrib. Min se joħodha miegħi? Ħanoqogħdu għall-ħaq flimkien. Minu kontrija ħajersaq lejja. Ara sidi l-mulej jenni, min se jagħtini t-tort? Arahom il-kol kemm huma jitmermru bħal libsa u tikollhom il-kamla. Min minkom jibża mill-mulej ħajjisma' l-kelma tal-qaddej tiegħu. Min jimxi fid-dlam bebda dawl fieħ ħajjittama fil-mulej u jistrieħ fuq Alla tiegħu. Araw, intom il-kol tkebsu n-nar u tqabdu l-vleġeġ mixawla, imxu mela fid-dawl ta' narkom għal bil-vleġeġ li qabbattu. Dan jiġrilkom minn idejja fl-uġieħ għad timteddu. It-tieni u t-tielet għanja, il-qaddej huwa dak illi huwa msejjaħ minn Alla sa minn ġu fommu, iffurmat mill-kelma tiegħu u lest li jġorr id-batija tal-missjoni tiegħu biex skont ir-rieda t'Alla ikun dawl u salvazzjoni tal-ġnus kollha. Ġibu quddiem għajnejkom issa iż-żewġ innijiet l-oħra, l-ewwel u r-raba' innu. Huwa Alla li qed jitkellem. Araw kif Alla jiddeskrivi il-missjoni tal-qaddej u kif jilqa' id-tbatijiet tiegħu għall-fidwa tal-poplu. L-ewwel innu, Iżajja kapitlu 42 minn vers 1 sa 9, u mbagħad ir-raba' innu iċċentrat fuq is-sofferenzi tal-qaddej tal-mulej, Iżajja kapitlu 52 mill-vers 13 sal-vers Iżajja, skużawni, kapitlu 52 vers 13 sa 15 u Iżajja 53 minn vers 1 sa vers 12. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwiesen. Il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħ. Qed l-ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaġġ, ma jollix leħnu,
ma jsemmax leħnu fil-pjazzez. Qasba mġelġla ma jiksiriex, musbiħi nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewa. Ma jgħijiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla l-Mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-Mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek, għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għal-ġnus, biex inti ftaħ għajnejn il-omja, toħroġ lill-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Jien il-Mulej dan hu ismi, ma nċedi lil ħadd il-glorja tiegħi, lanqas lill-idoli it-tifħir tiegħi. Il-ġrajiet li tħabbru qabel, ara, veru, seħħew u jiena nħabbar ħwejjeġ ġodda u nsemmaħħomkom qabel ma jimbtu. U r-raba u l-aħħar innu, araw il-qaddej tiegħi isib ir-risq. Dejjem żommu l-Ġesu f'qalbkom u l-passjoni tiegħu. Araw il-qaddej tiegħi jisib ir-risq, jintrefa' jogħla u jkun il-fuq minn kulħadd. Palma ħafna indixu minnu għax wiċċu tħassar, donnu ma kienx bniedem. U s-sura tiegħu ma konx tqisha ta' bniedem. Hekk qatt jistaġbu ħafna ġnus minħabba fiha. Qudiemu slaten jalqu ħalqhom, għax qatt jaraw ġrajja li qatt ma semmiet u jifhmu dak li qatt ma semgħu biha. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera drieħ il-Mulej. Ħalxitla kiber qudiemha u bħal qerq minn art nixfa, ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu leħ, jew xi sura biex nitaxqu biha. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin. Bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart. Bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu, bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżdura fa' fuq il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżdu kien miġruħ minħabba fid-dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna, għas-saħħa tagħna waqa' l-kastig fuqu. U bis-swat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu u l-Mulej xeħed fuqu il-ħażen tagħna l-kol, ħaqruh u qata lihom bla ma biss fetaħ fomu. Għal-ħeruf meħu tal-qatla u bħal naġa mbikma fit min iġizza ma fetaħx fomu. Bil-forza u l-ħaq neħħewh u min qatt jaħseb fuq xortieħ. Iva qaċtuh mill-art tal-ħajjin minħabba fid-dnub il-poplu tiegħi kien midrub u tawh qabar mal-ħażina u mal-onja difnuh għalkemm ma għamel ebda deni u minn fommu ma ħareġ ebda għerq. Iżda l-Mulej għoġbu jaksu bil-mart, tal-li joffri ruħu b'sagrifiċċju ta' riparazzjoni u għat jara nisel u jtawwa l-jiemu
u rrida tal-mulej isseħħ bih. Wara d-tbatija tiegħu qatt jara d-dawl jixba' bit-tarif tiegħu. Il-ġust jiġġustifika lil qaddej tiegħu quddiem il-kotra u l-ħażen tagħhom jitabba bih hu. Għalhekk nagħtih il-kotra b'semu u jkollu sem fil-priża mal-qalbenin għaliex hu offra ruħu għall-mewt u kien magħdud mal-midinbin u li neħħa il-ħtijiet tal-kotra u ndaħal għall-midinbin. Araw xi ġmiel ta' għanijiet u beda jispjegalhom dak kollu li nkiteb fuqu f'Mosè u l-profeti. Hawn huma l-għanijiet tal-qaddej sofferenti. Ġesu midfun għalina, jixprunana biex naħsbu fuq is-sens tad-tbatija tiegħu. Batijitu saru l-istrument tal-fidwa tagħna. Ejjew nistennew il-qawmi minn bejn l-imwiet. Din il-memorja tad-tbatijitu li ma kinux tbatija għal xejn imma li kienet tbatija li fditna. U nagħlaq bil-kelma tagħna illum. Illum fangajna fil-kelma tagħna. Ekku, nagħlaq b'dak l-innu kristoloġiku illi jikteb Pietru fl-itri tiegħu. U jfakkarna li propju bid-tbatijiet u bil-pjagi tiegħu aħna irċevejna il-fejqan. Kristu bata għalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ebda dnub ma kien għamel u ebda erq ma kien ħareġ minn fommu. Meta jruħ ma weġibx bit-tajjir u meta bata ma għadx jedded imma ħalla fidejn dak li jagħmel il-ħaq bis-sewwa. Tabba f'ġismu bid-dnubietna sa fuq il-ewda tas-salib biex aħna immutu għad-dnubiet u ngħixu għal-qdusija.